L-Awtorità għall-użu responsabbli tal-kannabis Aruk qiegħda tevalwa l-ħruġ ta' liċenzja operattiva għal 6 assoċjazzjonijiet oħra li jikkultivaw u jqassmu l-kannabis b'mod sikur u regolat lil membri hekk imsejħa Cannabis Harm Reduction Associations. Iċ-Chairman Eżekuttiv ta' Aruk, Joey Reno Vella, qal lil TVM News li dawn l-assoċjazzjonijiet għandhom liċenzja fil-prinċipju. L-Awtorità tagħmel checks and balances fuq dawn l-assoċjazzjonijiet tul il-proċess kollu, kemm fuq livell tekniku, kemm fuq livell ta' kwalità, tassigura li jsiru t-testijiet neċessarji sabiex finalment dejjem ikun hemm kultivazzjoni ta' kwalità tajba u allura din twassal għal prodott ta' kwalità tajba li il-membru tal-assoċjazzjoni jkun moħħu fi żgur li dak il-prodott li finalment ħajkun jikkonsma jkun ta' kwalità tajba. Dawn is-6 se jiżdiedu ma' 8 assoċjazzjonijiet li diġà għandhom liċenzja biex joperaw. L-ewwel liċenzji nħarġu f'Ottubru tas-sena li għaddiet. L-assoċjazzjonijiet jistgħu jqassmu l-kannabis lil membri tagħhom biss. Dr. Vella qal li ma' dawn l-assoċjazzjonijiet hemm reġistrati il fuq minn 1000 membru. Bl-ebda mod qed ikun indikat li din riforma qiegħda tolqot ħanejdu hekk nies ġodda qed tintroduċi nies ġodda għall-kannabis. Imma dawk li qed jirrikorru għall-assoċjazzjonijiet jirriżulta li jkunu nies illi diġà jikkonsmaw il-kannabis. Intant l-Aruk ħabbret li aġġornat ir-regolamenti dwar il-liċenzjar ta' dawn l-assoċjazzjonijiet bilan li ttejjeb l-operatu l-effiċjenza tagħhom. Fost oħrajn il-kannabis trid tiġi kultivata f'postijiet kompletament magħluqin li tintuża kwalità tajba tal-ilma li jsiru iżjed laqgħat frekwenti u edukattivi mal-membri u li jiżdied l-iskrutinju fuq l-impjegati tal-assoċjazzjonijiet. Dr. Vella żied li bl-emendi il-membri se jkollhom vuċi akbar fl-għażla tal-karigi ewlenin tal-assoċjazzjonijiet. Għandhom vot fl-aħħar ta' sena vot annwali u għalhekk dan jassigura li l-assoċjazzjoni dejjem jaħdmu fl-aħjar interessi tal-membri tagħhom mingħajr ebda forma ta' qlieħ jew profitt. It-8 assoċjazzjonijiet li diġà joperaw huma mniżlin fis-sit elettroniku tal-Awtorità.